Irrid ikollna viżjoni għal pajjiżna u dan huwa xogħol il-Gvern illi jippreżenta policy ċara. Hekk stqar bla tlaqliq il-President tal-MHRA Tony Zara meta din il-ġimgħa kien mistieden fuq il-PBS għal programm Insights. Irridu ikollna viżjoni għal dal-pajjiż. Għandna viżjoni. Dassetu. Il-viżjoni, jekk għandna viżjoni ma nafx biha, nixtieq illi. Tony Zara insista li l-Gvern irid jiddeċiedi għaliex issa wasal iż-żmien li tiġi indirizzata l-kwistjoni tal-esplużjoni fil-popolazzjoni bil-President tal-MHRA jinsisti li l-ekonomija trid tikber mhux billi żżid il-popolazzjoni imma billi żżid il-produzzjoni. Jekk inti għandek pajjiż li għandu 331 square kilometers, pajjiż huwa żgħir, inti allura għandek ċertu restrizzjonijiet, mela tibda quality of life. Dal-pajjiż jiflaħ 800,000 miljun ruħ. Jiena l-viżjoni tiegħi dejjem kienet illi għandna jkollna ekonomija illi tipproduċi ħafna iktar binqas nies. Bil-kontra qegħdin bħalissa. Iva, dik il-viżjoni tiegħi. Issa jien m'iniex fil-Gvern. U minkejja din id-dikjarazzjoni ċara mill-President tal-MHRA, il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri qed jibqa' jinsisti illi l-viżjoni teżisti. Il-Gvern għandu viżjoni, tant kemm għandu viżjoni naħseb ir-riżultati jitkellmu waħedhom. Irridu ikollna viżjoni għal dal-pajjiż. Ġifieri inti fi kliemek pajjiżna għandu viżjoni. Mhux fi kliemi, fir-riżultati. Intant fuq ix-xandir nazzjonali Tony Zara spjega kif bħalissa fl-industrija m'hawnx supply ta' ħaddiema ta' kwalità u minn dan qed ibati l-prodott.